Rapport internazzjonali bbażat fuq dejta mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF ipoġġi lil Malta fil-quċċata tal-lista tal-aktar pajjiżi fl-Ewropa kollha li raw tkabbir reali fil-ġid nazzjonali. Minkejja li qatt ta' pajjiżi fil-kontinent iffaċċjaw sfidi sinifikanti riċentament, inkluż attività ekonomika li qed tosfor u l-munita euro li niżlet fl-inqas livelli mill-2022 lil hawn meta mqabbla mad-dollaru, kienu biss ftit pajjiżi li rnexxielhom ikampaw f'dan il-mowġ u Malta kienet l-aħjar waħda skont is-sit Visual Capitalist. Waqt li jsemmi wkoll kif it-teddid ta' tariffi potenzjali l-Presidenza Donald Trump qed ipoġġu iżjed pis fuq ir-reġjun, Visual Capitalist jikklassifika lil pajjiżi bi tkabbir b'saħħtu din is-sena skont il-World Economic Outlook tal-IMF Malta fl-ewwel post b'rat ta' 5% li jisbuq lil kulħadd. Dan l-indiċi ta' tkabbir reali bbażat s'Ottubru li għadda jara l-pajjiżna fuq sew anke mit-tieni post is-Serbja grazzi għall-ekonomija imħadma mill-gvern tal-Prim Ministru Robert Abela fejn l-ekonomija iffukata fuq servizzi bħat-turiżmu u l-oqsma finanzjarji kellhom l-akbar sehem f'dan kollu. Visual Capitalist ukoll jirrimarka li Malta taċċella fl-esportazzjoni tal-manifattura bħall elettronika u l-farmaceutiċi. Bitkabbir medju Ewropew ilaħħaq biss il-1.7% jew kważi 3 darbit inqas minn dik ta' Malta, l-unika pajjiż Ewropew b'ekonomija kbira li jagħmilha mal-aqwa 15 u Spanja. Ir-Russja minkejja il-gwerra u s-sanzjonijiet imposta fuqha ukoll esperjenza tkabbir sinifikanti ta' 3.6% fil-ġid tagħha grazzi wkoll għan-negozju maċ-Ċina u l-Indja u b'kumpaniji lokali li ħadu post dawk mill-punent. L-Ukrajna ukoll din is-sena esperjenzat tkabbir ta' 3% minkejja kollox. Dan seħħ bis-saħħa tal-għajnuna mill-istituzzjonijiet Ewropew u l-Istati Uniti flimkien mal-ftuħ tal-kurutur tal-esportazzjoni fil-Baħar l-Iswed is-sena l-oħra.